Iċ-ċerimonja tal-gradwazzjoni tibqa' f'moħħ l-istudenti għal ħajjithom kollha u għall-mument li fih jilqħu l-qofol edukattiv tagħhom wara snin ta' studji u sakrifiċċji. Fl-ewwel ċerimonja tal-gradwazzjoni fil-Knisja tal-Ġiżwiti igradwaw 117 student mill-Fakultà tal-Edukazzjoni, il-Fakultà tax-Xjenzi tas-Saħħa, il-Fakultà Tisħiħ tas-Soċjetà u l-Istitut tal-Gżejjer u Stati Żgħar. Fid-diskors tiegħu il-professur Peter Mayo mill-Fakultà tal-Edukazzjoni qal li f'ħafna pajjiżi l-edukazzjoni ogħla tinsab taħt attakk minflok iwieġbu għal bżonnijiet demokratiċi tas-soċjetà qed jispiċċaw istituzzjonijiet ta' kummerċ immexxija mill-liġi tas-suq miftuħ. Il-professur Mayo qal li l-korsijiet li darba spikkaw minħabba t-tul u l-profondità tagħhom saru f'credits bil-membri tal-korp akademiku ikollhom jikkonformaw ma' sistema ta' proċeduri burokratiċi illi jaħlu ħafna ħin. Qal li din is-sitwazzjoni tnaqqas mill-enerġija biex l-akademiċi jwettqu l-missjoni tagħhom illi joħolqu u jqasmu l-erf. Peter Mayo qal li f'dan ix-xenarju l-edukazzjoni ogħla tinsab f'salib it-toroq, hemm sfidi u għażliet importanti li rridu nindirizzaw fuq bażi ta' prinċipji demokratiċi sodi u mhux nimxu skont il-moda. Fiċ-ċerimonji ta' din is-sena se jiggradwaw total ta' 3124 student.